għada u tinsewx issegwu One Play jew inkella anka il-xandiriet ta' bil-lejl. Grazzi tal-li kontu magħna. L-eramit maqtuħ min-nies għal-pissiġġar u l-olli immur sabiex naqla lejxin spiċċaw l-uliet jaħdmu fl-ibliet l-aħħar bidwi f'wiet il-Ghasel u jinżlu f'wiet il-Ghasel f'dawk il-ġranet sbir sal-passiġġati jiġu għal-mistri rabas Brincat biss riservat għall-isniter u għall-kliem tal-kaċċatur żmien il-gamir wara l-aħħar bidwi f'wiet il-Ghasel u għal-babbux jew fjuri satar minn ġol-blat jinżlu f'wiet il-Ghasel jiġu nar taħat kien staġun xogħol prezz dawn l-aħħar jiem kont ftit jiem wara l-moħħriet naħdem fi-skiet l-aħħar bidwi f'wiet il-Ghasel.